Fl-akbar misraħ li hemm fl-Imsida naraw mafkar imdaqqas li minħabba li ngħaddu ta' kuljum minn ħdejh forsi ma tantx nagħtu kasu. Dan il-mafkar twaqqaf ħalli jfakkar l-akbar trade union ta' pajjiżna, il-General Workers Union. Kien f'Ottubru tal-1943 li f'dan l-istess lok kien seħħ l-ewwel meeting pubbliku. Il-gwerra kienet spiċċat kważi għal kollox minn fuq Malta, iżda issa kien dieħel ukoll iż-żmien diffiċli ta' xogħol għal kulħadd. Diġà kien hemm ħafna diskussjonijiet dwar il-futur tal-ħaddiema Maltin u kien f'dan ix-xenarju li ttieħdet id-deċiżjoni li jkun hemm dan il-meeting. Minħabba f'hekk numru ta' nies ħasbu li kellu jkun hemm għaqda għal ħaddiema li taħdem għal kulħadd u għal kull livell ta' ħaddiema. Minn dakinhar il-quddiem il-General Workers Union komplet tikber u llum hija meqjusa bħala l-akbar union tal-ħaddiema f'Malta. Kien imbagħad fis-sena 1978 li ngħata bidu għal ħidma biex isir dan il-mafkar li naraw fl-Imsida. Il-mafkar huwa xogħol tal-iskultur Malti Anton Aġus. Bħal diversi monumenti oħra li ħadem Aġus f'Malta, daħħal ukoll diversi simboli li jorbtu il-mafkar mas-suġġett. Anton Aġus kien l-aktar skultur Malti li ħadem monumenti pubbliċi f'dawn l-aħħar snin. Kien ingħata kummissjonijiet biex jaħdem monumenti ta' diversi daqsijiet u dawn għadhom jidhru mxerdin ma' diversi bnadi madwar Malta. Il-mafkar huwa maħdum biex ma jintilifx fil-kobor tal-misraħ fejn tpoġġa. Minħabba f'hekk l-istess skultur ħaseb biex jibni t-taraġġ li jwasslek lejn il-mafkar. Fl-istess ħin huwa mpoġġi fuq pedestal għoli sew. Huwa maqsum f'aktar minn biċċa waħda. Il-parti t'isfel għandha blokka kbira li magħha hemm skulturati diversi ħaddiema li qegħdin juru li fil-ħidma u l-għaqda hemm ir-rebħa. Dawn l-istess ħaddiema għandhom f'idejhom diversi għodod li juru id-diversità tax-xogħol, kif ukoll id-diversità tal-istess ħaddiema li l-union tirrappreżenta. Barra minn hekk, fuq nett hemm imbagħad il-figuri li qegħdin juru l-familja. Hemm ir-raġel u l-mara mixjin il quddiem filwaqt li f'dirajn il-mara hemm tarbija. Ir-raġel qiegħed iżomm mazza f'idejh li hija simbolu tal-ħidma. L-iskultur, wara li jkun lesta l-buzzett tal-mafkar, jibda jaħdem fuq id-daqs propju. Kif lesta dan ix-xogħol, intbagħat lejn l-Italja ħalli jkun jista' jsir fil-bronż. Il-partijiet t'isfel tal-mafkar saru fit-travertin. Il-mafkar inkixef f'Jannar tal-1980 u għadu jkun il-qofol ta' tifkira li ssir kull sena mill-istess trade union biex tfakkar il-jum ta' meta ġiet imwaqqfa uffiċjalment.